Il-Partit Nazzjonalista lest li jmexxi lil dan il-pajjiż b'idea ġodda li kapaċi jixprunaw bidla sħiħa bidla ta' pajjiż immexxi minn gvern diċenti li l-ewwel priorità tiegħu tkun l-interess nazzjonali. Hekk sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta kien intervistat fil-programm Popolin fejn fisser kif il-Partit Nazzjonalista qed jerġa' jagħti tama ġdida lill-poplu sabiex titwettaq il-bidla li dan il-pajjiż tant għandu bżonn. U saħaq li l-Partit Nazzjonalista anke mill-Oppożizzjoni irnexxielu jixpruna bidliet importanti tant illi flimkien ma' u missier Jean Paul Sofija irnexxielu ibiddel ħsieb ta' Roberta Bela u sħabu sabiex issir inkjesta pubblika dwar il-mewt ta' dan iż-żagħżugħ. Niftakarċa kif jiftakar kulħadd kien hemm mhux biss spika kbira min-naħa tal-Prim Ministru dakinhar, però kellha grupp parlamentari kollu tan-naħa tal-Gvern li vvota kontra it-talba tagħna ta' inkjesta pubblika li ma talba minna anki biex insostnu s-sejħa ta' Isabel Bonnici stess. Però fl-aħħar sodisfatt li bil-pressjoni li saret min-naħa tagħna, bil-pressjoni anke tal-poplu li wieġeb anki fil-pjazza u anki bis-saħħa ta' interventi ta' opinjoni pubblika varja x'bdew jitkellmu ħafna nies dakinhar, naħseb illi nħolqot koalizzjoni illi permezz tagħha imbagħad irrenja s-sens komun. U fisser kif il-Partit Nazzjonalista f'dawn is-snin kompla juri illi għandu soluzzjonijiet tant illi fil-Parlament ressaq proposti tanġibli dwar l-għoli tal-ħajja fosthom illi titneħħa it-taxxa minn fuq il-kola. Anke ħafna drabi nkunu tajna anke suġġerimenti tagħna minn wara l-kwinti biex l-affarijiet jitjiebu u meta jiġu aċċettati ma jkunx hemm diffikultà. Il-problema hija u inti semmejt illi nitkellmu fuq affarijiet illi ma jkunx kif semmejt inti konfrontazzjoni. Għana prezentajna fil-Parlament, fost oħrajn. Tajjeb, mozzjoni biex niddiskutu tajjeb l-għoli tal-ħajja. U allura biex anka nofru soluzzjonijiet lill-Gvern. Hija żgur diskussjoni pożittiva, hija żgur diskussjoni li tgħin lill-poplu Malti, li tgħin il-min qed jiġi effettwat bil-problema kbira tal-għoli tal-ħajja. Bernard Grech tkellem dwar il-ħtieġa li l-pajjiż jimxi għal politika ta' kwalità fejn anke jsir investiment f'setturi ekonomiċi li jrendu sew u mhux nibqgħu nibbażaw l-ekonomija ta' pajjiżna fuq il-popolazzjoni, strateġija tal-Gvern preżenti li qed tfisser piż kbir fuq l-infrastruttura ta' pajjiżna. L-ekonomija mela għandna gvern li jrid jibqa' dej biss billi jżid il-popolazzjoni. Is-sena l-oħra b'35,000, dis-sena b'ammont simili, sena d-dieħla b'ammont simili jew iktar u jibqa' dejjed. B'dan il-mod biss qed isir kważi unlivable dal-pajjiż. Naqblu li qed isir unlivable, naqblu li l-kwalità tal-ħajja f'pajjiżna sejra lura u mhux il-qudiem, mhux tort tal-barrani li qed jiġi, x'il-barrani qed inġibuh, qed iġibu l-gvern, tort tal-fatt il-popolazzjoni kibret b'mod maġġel ħafna, imma l-investiment fl-infrastruttura ma segwix l-istess żieda fil-popolazzjoni. Dwar is-saħħa Bernard Grech fakkar fil-proposta li Gvern ġdid Nazzjonalista jibni sptar ġdid f'Għawdex u sptar ġdid psikjatriku li jkun jista' jservi lil dawk kollha li għandhom bżonnijiet speċifiċi. Il-viżjoni tagħna dwar is-saħħa. Bla dubju żgur li aħna maħniex se nisirqu 400 miljun tal-poplu Malti u Għawċi tajjeb u jispiċċaw fil-bwiet tal-barranin li ġew jisirquna u tal-politiċi korrotti illi kienu kompliċi magħhom. Meta qed ngħidlek dan huwa statement ċar, dan huwa x'qalet il-Qorti tal-Appell. Il-Qorti tal-Appell qalet iswed fuq l-abjad li l-ogħla esponenti tal-Gvern tajjeb kienu iktar interessati tajjeb biex jissalvagwardjaw l-interessi ta' min seraqna milli l-interess tal-poplu. Ta' mhux jintattu, ta' qalitu l-qorti fl-appell ta' l-ogħla qorti fil-pajjiż. Żgur mhux ser nagħmlu hekk. Għaliex? Għaliex bħalma għamilna meta bnejna l-Mater Dei, tajjeb, u allura tajna lil pajjiż sptar state of the art, illum ngħid tal-ħares ma sarx dak l-isptar għax għadu jiffunzjona u jagħti servizz kbir lil kulħadd, tajjeb, irridu nkomplu ninvestu. Allura sptar iva ġdid ġewwa Għawdex. Wedu Gvern Laburista, il-flus intefqu imma l-isptar mhux tal-li ma ġiex, tal-li weduna li se jibdew u issa reġgħu mexxew id-data għal darb'oħra. Gvern Nazzjonalista mexxi minni se jkun qed jibni sptar ġdid ġewwa Għawdex. Meta tkellem fuq l-investiment fil-Gżira Awċija, Bernard Grech semma kif Gvern Nazzjonalista dejjem kellu għall-qalbu lil Għawdex tant illi kien investa fil-vapuri preżenti illi għadhom sal-lum jaqdu l-bżonnijiet tal-poplu u t-turisti li jżuru l-Gżira. Hawn u saħaq illi minflok il-flus kbar li qed jintefqu fil-kirja ta' vapur second hand u medjokri irridu ninvestu f'vapuri ġodda. Dan apparti investiment kif suppost fil-Port tal-Imġar.
Bernard Gregg saħaq li l-Partit Nazzjonalista lesta biex ikun fil-gvern ħalli pajjiżna jkun jista' jibda jaħdem fuq bidliet kbar minn bidliet dwar kif titħaddem l-ekonomija għal ħidma bla waqfien sabiex jerġa' jġib lura d-diċenza fil-politika u mhux ngħixu f'pajjiż li nqumu bi skandlu ġdid kuljum.